Għandkom idea fejn qiegħed? Taxiway Lima fl-Ajruport Internazzjonali ta' Malta. Żewġ supercars, Ferrari 360 Spider, Mercedes SL55 AMG. Jeżisti post ieħor fejn wieħed jista' jipprova l-kapaċità u l-potenza ta' dawn iż-żewġ vetturi straordinarji? Ma naħsibx. Parti l-karozzi miegħi jkoll għandi il-Joe Fenech u din l-okkażjoni tal-lum, Joe, naħseb nibdet minn ħolma li kellek. Fil-fatt, Tonio, kif tiftakar sew inti meta s-sena li għaddiet konna sqallija, kont orejt ix-xewqa li nippruvaw dawl ix-karozzi, xejxej naraw li mwaħda tiġru l-iktar, speċjalment f'kondizzjonijiet bħalmi din it-taxiway għax fit-triq dawn ma tistax issuq onto the limit. Fil-fatt, naħseb illum kull min għandu karozza ta' ċertu potenza qed jgħidaq xejn għalina u xejn. Fim niftit, u maġiġ karozzi, potenzjal differenti, pero t-nienu ma fastonju, u l-lum ħana ta' xewta, grazzi għalik, xewqa tijaj li nara li mwahda t-iġri liktar, kemina għandi wahda favorita tijaj. Kont ħan saqsik, għan jizoġ karozzi meravigliużi, jem wahda li għandek soft spot da' xej iktar għalija. Iva, Tonio, fil-fat hija il-Ferrari. Ferrari għandi soft spot għalija, Mercedes u koll. Għet t-fix kelli mwahda għazel, Tonio, ma il-Ferrari dejjem kuj kollin għamil għazla. Mela għallum inti ħad kun il-ċampion għal-Ferrari u jena ħan għazel għallura Hobson's Choice il-Mercedes. Ħdimna track, għanna u koll il-timing equipment u li namlu individualment nitilaw l-ewwel bil-Ferrari u mbagħad bil-Mercedes u naraw fuq it-track kif x'ħinijiet inġibu. Mbagħad fl-aħħar niklerjaw kollox u noħorġu żewġ karozzi flimkien u naraw fil-fatt fit-tul li waħda tiġri l-iktar. Iva, Tonio, fatt I'm looking forward l-iktar għalek biex naraw liema waħda, waħda kontra l-oħra, darba nsoqjien, darba sointi, u naraw il-kapaċitajiet tal-karozzi kif ukoll fl-aħħar mill-aħħar il-kapaċitajiet tad-driver ukoll. Isma, inti għandek vantaġġ għax dawn il-karozzi ilek issuqhom u jien effettivament l-ewwel darba li ħan suqhom. Allura ħajkollok tiġi miegħi f'kull waħda u tispjega li daqsxejn kif taħdem u ma taħdimx. Alla ma'm quite sure illi taf is-suq ukoll Tonju għandek esperjenza wkoll. Ma nipprova nagħmel ftit skużi għal din. Tonju din hija f'għan gearbox, mhix gearbox normali bħal-karozz oħra. Ovvjament għandek l-up and down, so bħalissa tajt għall-first. U nistgħu nibdew mixi. Dejjem meta teqleb mill-pedal shift tal-F1 ma tix titlaq saqajk minn fuq il-pedala tal-gas. Normalment in racing conditions ma 8,000 rev neqilbu l-gear. Basically road holding and stability fuq il-taxiway li qegħdin it-tarmac it's excellent. In road conditions, drive slow. Aħna bħalissa qegħdin mixjin b'speed baxx. Issa Tonio nistgħu wkoll żidda xejn iktar fi-speed biex anka tidra l-gerijiet u tara l-performance tal-karozza. L-SL u koll il-Mercedes għanda F1 gearbox, pero hija totalment differenti minn tal-Ferrari. Tonio, dina Magna 5.5, il-Ferrari għeda 3.6 liter. Fl-opinjoni tiegħi bħala tork għanda iktar il-Mercedes, bħala acceleration għanda iktar il-Ferrari. U koll il-Mercedes dina fija supercharger, il-Ferrari ma fiex la supercharger u laqqas turbo. Tonio, kif għamilna fil-Ferrari nistgħu nispidja u naqra. Ok. Kif qed tara Tonio kif jaqbad jidħol il-supercharger il-performance hija fenomenali.
slowly falling. If I could, I'd live this life again. If I